L-Awtorità tal-Mediċini Maltija ġiet mitluba sabiex isservi ta' mudell għall-awtorità responsabbli mill-mediċini u t-tamir mediku fil-Montenegro. Dan qed isir sabiex il-Montenegro jilħaq l-istandards rekwiżiti f'dan ir-rigward bħala parti mill-proċess tan-negozjati għas sħubija eventwali tiegħu fl-Unjoni Ewropea. Għal dan il-għan, rappreżentanti tal-Istitut tal-Mediċini u l-Mezzi Mediċinali tal-Montenegro għamlu żjara fl-Uffiċċju tal-Awtorità Maltija tal-Mediċini, fejn ġew diskussi l-oqsma li pajjiżna u l-Montenegro se jkunu qed jikkoperaw dwarhom. Fost l-oħrajn din il-kooperazzjoni tfisser taħriġ lill-Awtorità tal-Montenegro. Id-direttur tal-Istitut tal-Mediċini fil-Montenegro, Dr. Snezana Mugoza, stqarret kif il-ħidma eċċellenti tal-Awtorità Maltija waslet biex Malta tintażel bħala l-mudell tal-Montenegro, flimkien mal-fatt li ż-żewġ pajjiżi għandhom karatteristiċi simili. Mawa News hija kkummentat li dan l-eżerċizzju ta' studju u implementazzjoni se jwassal għal riżultati pożittivi għal pajjiża u esprimiet il-gratitudni tagħha lejn Malta għal din l-opportunità. This cooperation is extremely important for the Institute for Medicines and Medical Devices of Montenegro and will greatly contribute to the Institute's inclusion in the European family of regulators. I'm very thankful to Professor Saracino Inglet and Minister Bella for the opportunity to start this great cooperation between Institute for Medicines and Medical Devices of Montenegro and Malta Medicines Authority. Il-Ministru għall-Anzjenità Attiva Ġewwetina Bera stqar li żjara bħal din tkompli tpoġġi lil Malta fuq qudiemnet sabiex issir ċentru mediku ta' importanza u ddeskriva dan l-eżerċizzju bħala ċertifikat tal-ħidma eċċellenti li twettaq l-Awtorità Maltija tal-Mediċini. Huwa spjega wħud mill-oqsma li l-Awtorità Maltija se tkun qed taraf lill-Awtorità tal-Montenegro dwarhom. Ix-xogħol ta' kull awtorità tal-mediċina hi li tkunċerta li l-mediċini li jidħlu fil-pajjiż ikunu mediċini li jaħdmu, ġifieri l-effikaċja tal-mediċina, ikunu mediċini ta' kwalità u issa daħal il-konċett ukoll dak il-konċett ta' affordabilità. Ġifieri kull sistema, kull awtorità ta' mediċina li trid tissieħeb mal-Unjoni Ewropea irrid ikollha dawn ir-rekwiżiti. Intant iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija tal-Mediċini, il-Professur Anthony Saracino Inglot, qal li l-ħidma ta' din l-entità hija waħda wiesa u spjega ma' dan l-istazzjon uħud mir-raġunijiet għalfejn din intażlet bħala mudell. Din mhix xi awtorità kbira esaġerata fejn wieħed ma jkunx jista' jleħħaq, mhix xi awtorità fejn li tirċevi xi fondi sostanzjali mill-gvern, aħna sustainable, allura qed jarawha bħala awtorità modell li tinkorpora wkoll il-medical devices, li tinkorpora wkoll cannabis for medicinal use, li tinkorpora wkoll assessments, third country inspections u li hija sostenibbli.